L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ċira li llum nirringrazzjaw ħafna lil Alla f'din il-quddisa għaż-żjara tal-Papa Franġisku fostna u Malta. Iż-żjara li lilna issaħħaħna fil-fidi, tħeġġiġna fl-imħabba u tgħinna biex inkunu sinjal ta' tama fid-dinja tal-lum. Grazzi kbira lil Mulej. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bi grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda ħalli nitħejjew tajjeb għas-saltna glorjuża tas-sema. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Sużanna għal mewt. Imbagħad Sużanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn tawxida falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi jien m'għamilt xejn. U Alla sema t-talba tagħha. Huma u sejrin biha l-mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddisa daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Danjel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: Jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu sewwa. Erġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn tawxida falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura. L-anzjani qalu lil Danjel: Ejja oqgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tgħid, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Danjel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Danjel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Int li xjaħt feħżunitek, sa fl-aħħar dnubitek tal-imoddi laħquk. Dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bla ħtija u taħles lil ħatja, meta l-Mulej qal: Toqtolx lil minnu bla ħtija u l-bniedem sewwa. Issa jli ftit jekk tassew rajta, siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U qallu: Taħt siġra tad-deru. Qallu Danjel: Sewwa, din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu tal-Alla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lil ieħor. Qallu: Ja nissel il-Kananin u mhux minn Lut. Il-ġmiel għamik u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael, huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom.
Iżda waħda minnu li Ġuda ma qaditx għal ħżunidkom. Ejdli mela, siġra kienet dik li qbattom flimkien taħta. U wieġeb taħt siġra tal-ballut. Allu Daniel, sewwa, inti wkoll b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu talla diġà qiegħed jistenna bix-xabla f'idu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqridkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u birku lill-Alla li jsalva l-min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ xjuħ għax bi kliemhom stess ikkundannaw lilhom infushom bix-xhieda falsa li taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħaddieħor u hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajl lill-Alla. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqedni, ħdej l-ilma fejn istrieħ joħodni, hemm hu irejjaqni flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wied mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tiba u l-ħnina l-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja jkollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad ikellem il-Fariżej u jgħidilhom jiena id-dawl tad-dinja. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Qalulu l-Fariżej qed tixed inta li kien nifsek mill-għaxxida tiegħek mhix minna. Weġibhom Ġesu, u kieku kelli nixed jiena li għan nifsi, ix-xhieda tiegħi kienet tott, għax jiena naf minn fejn ġej u fejn sejjer, minnhom ma tafux minn fejn jien ġej jew fejn sejjer. Intom il-ħaq tagħkom tagħmluh ta' bnedmin li intom, jien ma nagħmel ħaq minn ħadd. Imma kieku kelli nagħmel ħaq jien, il-ħaq tiegħi kien ikun sewwa, għax jien m'iniex waħdi, imma miegħi għandi l-missier li bagħtni. Issa fil-liġi tagħkom hemm miktub li x-xhieda ta' tnejn tot. Hemm jien li qed nixed għalija nnifsi u hemm il-missier li bagħtni li wkoll qiegħed jixed għalija. Missierek fejn hu? Staqsewh. Weġibhom Ġesu, intom la lili ma tafu u lanqas il-missieri. Li kieku kontu tafu lili, kontu tunu tafu lill-missier ukoll. Dan kollu Ġesu qalu fit-teżor huwa u jgħallem fit-tempju. U ħadd minnhom ma qabdu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja.
Dan hu l-kliem li smajna l-Ġesu jgħid illum lil Farizej fl-Evanġelju skont San Ġwan u nistgħu nifhmu ħafna dan il-kliem fil-kuntest ta' kif qalu Ġesu. Dan qalu f'din is-silta li tiġi eżatt wara is-silta ta' Ġesu fit-tempju meta ħadulu lil mara li nqabblet fl-adulterju dawn il-Farizej u l-orrif tal-liġi. U hemmhekk ħaduha qudiemu biex lilu iġibuh darhom għall-ħajt jgħidulu din qabblet fl-adulterju x'għandna nagħmlu? Il-liġi tgħid li għandna nħaġġruha. U hemmhekk kif nafu Ġesu qalilhom min m'għandux dnub jitfala hu l-ewwel ġebla. U dikinhar telqu dak li kienu qed jakkużawha kollha telqu. Mbagħad Ġesu lilha qalilha ħadd ma kkundannak anqas jien ma nikkundannak mur u millum il-qudiem titnib xi żjed. Nifhmu dan il-kliem li għal Ġesu għalhekk min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja meta niftakru propju f'din il-ġrajja. Illa li hemmhekk Ġesu huwa d-dawl tal-ħajja għal din il-mara. Hemmhekk Ġesu lilha ħelisa minn dawk li kienu qed jakkużawha u li riedu illi ħaġruha u għalhekk itemmu ħajjitha. Imma ħelisa wkoll mid-dnub tagħha. Ħelisa minn dak li kien jassara. Hemmhekk Ġesu għal din il-mara kien id-dawl. U Ġesu rrid ukoll li jkun id-dawl għall Farizej u l-orrif tal-liġi li kienu qed jakkużawha billi juri lil dawn illi huma m'għandhomx jikkundannaw din il-persuna qabel ma jaraw ukoll il-ħajja tagħhom kif inhi. Rid ikun dawl Ġesu għal din il-mara u għall Farizej ukoll. U dan huwa żgur messaġġ importanti għalina Ġesu irid ikun id-dawl għal ħajjitna biex aħna ma nimxux fid-dlam. Ħajkonna id-dawl tal-ħajja. U lilna wkoll Ġesu jgħinna bħal men il dik il-mara biex ninħelsu mid-dnub tagħna minn dak li jżommna fil-ħażen. U jgħinna wkoll bħal marriet jgħin lil Farizej biex aħna ma nħassux l-oħrajn il-persuni bajnejn ta' akkuża u ta' kundanna, ma narfu nagħmlu d-distinzjoni bejn dak li hu ħażin li rridu nibqgħu ngħidulu ħażin u l-persuna li għandna dejjem ngħinuha biex toħroġ mill-ħażen tagħha. Dal-kliem ma jimxix fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja min jiġi warajja jgħid Ġesu. Rajnieh propju anke f'din l-esperjenza sabiħa ta' żjara tal-Papa Franġisku fostna. Il għaliex il-preżenza tiegħu kollha mħabba u l-kelma tiegħu flimkien jagħtuna propju id-dawl biex aħna ma nimxux fid-dlam imma jkollna id-dawl tal-ħajja. U lek Papa Franġisku ifisser ħafna għalina u s-suċċessur ta' Pietru li ġi fostna biex lilna jgħinna ħalli aħna nimxu fid-dawl, ma nimxux fid-dlam imma jkollna d-dawl tal-ħajja. Jekk naraw pereżempju il-kelma tiegħu tant importanti li huwa importanti aħna hekk għandna nagħmlu mhux biss ikollna memorji sbieħ ta' żjara tiegħu fostna li huma ħaġa sabiħa ħafna, imma li ma dan naqdu wkoll li niftħu widnejna u qalbna l-kelma tiegħu
għal dak li għalilna li tant importanti għalina personali u għas-soċjetà Maltija wkoll. Jekk għalilna pereżempju fuq l-importanza ta' li aħna mmorru għall-essenzjal tal-fidi tagħna, l-akkoljenza tal-oħrajn, ir-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem l-ewwel mument tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. L-importanza anki tal-valuri li jibnu s-soċjetà, tal-ġustizzja, tal-onestà, tas-sens tad-dover, tat-trasparenza. Ir-rispett lejn il-ħolqien, il-ħarsin tal-ħolqien ta' Alla. Li aħna nħarsu lejn il-migranti mhux bħala virus ta' teddida tal-klim tiegħu, imma bħala persuni b'dinjità li għandhom stejjer dolorużi. Tant messaġġi li tagħna li huma importanti biex aħna ma nimxux fid-dlam imma jkollna id-daw tal-ħajja. Ħatkun din it-talba li nagħmlulu llum il-mulej bi gratitudni anki lejn Papa Franġisku l-Vigarju tiegħu fostna, nitolbuh biex aħna narfu fil-ħajja tagħna nimxu warajh wara l-mulej kif ħeġġeġna ħafna Papa Franġisku ħalli aħna ma nimxux fid-dlam iżda jkollna d-daw tal-ħajja. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bi gratitudni mulej lejn Papa Franġisku żjara tiegħu fostna nitolbuk biex aħna niftħu widnejna u qalbna għall-kelma tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, speċjalment għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-marda tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-anzjani, anke dawk li huma kbar ħafna fl-età li għandhom bżonn bħalissa ħafna appoġġ u solidarjetà fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex inti tgħinna mulej ħalli aħna nkunu dejjem strumenti ta' mħabba, ta' paċi, ta' għaqda u ta' rikonċiljazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jiqdew bil-ġitt li għaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sjinata biex mir-rajħ bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jinta salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futa li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatti lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minn ħati għalina, u la daħanniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin.
ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej imlewna bil-barka u l-qawwa. Għamel bihom neħilsu dejjem mill-ġibliet ħżiena tagħna u nimxu wara Kristu biex nesqu lejk bil-ħeffa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Nofru dan ir-Rużarju b'ringrazzjament għaż-żjara tal-Papa Franġisku fostna u b'talba lil Mulej biex aħna niftħu idnejna u qalbna għal dak li qalilna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġena l-erwieħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġena l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-Mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għadina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnan tal-infern. U ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnan tal-infern. U ġenerew kollha u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju.
Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. أبسط كل يوم أتينا اللوم أفرنا نبيتنا فلما نفر منه هاتي علينا ولا دخلنيش في التجريب إزهلسنا من الدنيا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو السو دايم يبقى دايم تدايم آمين. Marija Santissima Orina li inti jomna li kisma tartana dak it-twilet tal-ina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna, ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. حبسة كل يوم أتينا اللوم أفرنا نبيتنا فلما نفر منه هاتي علينا ولا دخلنيش في التجريب إزهلسنا من الدنيا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله تلقلينا متنبين السو في السياطة الموتانا آمين. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسو دايم يبقى دايم تدايم آمين.
Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna mill-lan tal-infern. U ġenera rweħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina ħajjaħ l-ewwa u tamatana slim għalik. Lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan at-truframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżala kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, izzaħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa fissija tal-mewtana, Amen. Gloria lil Missieru li libenu lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għattijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddisalla. Henna lina. Trinita qaddisalla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħuq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba di marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisa Ommalla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' essa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju.
Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-terfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, Slimarik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tlogru li jistaħħa fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kas-ismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.